Il-Gvern qed jipproponi li jinħoloq ir-rwol ġdid dak ta' kummissarju għall-istandards tal-ġudikatura. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u l-Wip tal-Gvern Naomi Kakija. Ġie spjegat li dan għandu ikun okkupat minn imħallef jew maġistrat irtirat jew avukat anzjan mhux prattikanti għal perjodu 3 snin. Il-Kummissarju għandu jilqa' tħassib bil-miktub dwar xi membru tal-ġudikatura kemm mill-Prim Imħallef, mill-Ministeru jew mill-pubbliku in ġenerali. Ġie spjegat li l-Kummissarju se jkollu r-rwol li jinvestiga l-ilmenti fil-magħluq biex jisma' lil kull min hu involut u għandu jirrapporta bil-miktub lill-Prim Imħallef u lill-Ministru għall-Ġustizzja u anke kopja lill-ġudikant in kwistjoni. Jekk mill-investigazzjoni jinstab li hemm biżżejjed provi il-każ imur quddiem il-Kumitat għall-imħalfin u l-maġistrati. Il-menti imresqin għandhom jinkludu imġiba ħażina jew nuqqasijiet waqt jew wara l-qagħda mirijiet, inkluż nuqqas ta' żamma ta' seduti għal tul inġustifikat ta' żmien, differimenti wafqin ta' kawżi mingħajr raġunijiet validi u nuqqas ta' qoti ta' deċiżjonijiet fi żmien raġonevoli fost oħrajn. B'dawn l-elementi qed ikun propost ukoll l-età tal-irtirar għal ġudikaturi titla' minn 68 għal 70 sena. Bil-ġudikant li jrid jagħmel dan irid qabel jagħlaq għal 65 sena juri interess lil Prim Imħallef u l-President. Dawn huma żewġ emendi minn tmien li l-Gvern qed jipproponi bilan li jsaħħaħ il-proċeduri dixxiplinarji u l-istandards tal-ġudikatura. Emenda oħra dik li mħallef ikun eligibbli biex jaħtar President se jinħolqu 3 sessjonijiet biex jisimgħu kawżi kostituzzjonali, kawżi relatati mal-elezzjonijiet tal-membri parlamentari u numru ta' elementi sensittivi oħrajn għandhom jistemmu biss mill-ewwel sessjoni. Emenda oħra tipproponi l-Prim Ministru għandu jikkonsulta mal-Prim Imħallef u mal-President biex jintażel Prim Imħallef ġdid. Minn barra hekk emenda oħra se tara li persuni idonei għall-imħallef u maġistrati iżda ma jintażlux mhux se jiġi ippubblikat isimhom iżda dan jitniżżel f'reġistru li jkun aċċessibbli mill-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Emenda oħra tgħid li l-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali għandu jinvestiga fi żmien 6 xhur u bil-possibilità ta' estensjoni ta' 6 xhur oħra. Dan filwaqt li tkun propost li jekk fil-Parlament ma jkunx bil dwar Awditur Ġenerali ġdid, dak attwali jibqa' fil-kariga sakemm ikun hemm wieħed ġdid. Huma emendi li jikkonfermaw kemm dan huwa gvern riformista, gvern li ma jiddejjaqx jagħmel riformi li jkunu bold imma li jistgħu jwasslu biex kemm inkomplu nsaħħu s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna, imma wkoll nassiguraw li ċ-ċittadini tagħna ikollhom aktar aċċess effettiv ta' rimedju f'każ li jħossu li għandhom jirrapportaw il-komportament etiku jew l-imġieba ta' membru tal-ġudikatura. Nagħtu dritt ta' rimedju aktar b'saħħtu b'tali mod li nassiguraw illi nkomplu nsaħħu l-fiduċja fil-ġudikatura tagħna. Il-Wip tal-Gvern Naomi Kakija qalet li dawn l-emendi qed jiġu ppreżentati wara nstemaw diversi partijiet dan minn barra li f'din il-leġislatura il-Gvern Laburista diġà għadda numru ta' riformi importanti. Kakija qalet li fl-aħħar jiem hi u l-Ministru Attard iltaqgħu mal-Oppożizzjoni fejn spjegaw l-emendi kostituzzjonali la darba dawn iridu jgħaddu b'2 terzi tal-Parlament.